jien inħoss li wkoll il-kampanja tal-le insensittiva ħafna lejn l-uġieħ li qegħdin iħossu ċertu persuni. Deborah Xkembri kundannat l-istereotipi li qed isemmi l-moviment le li jpinġu lil mara dejjem ma taħdimx u li r-raġel insensittiv biżżejjed biex jitlaq lil martu jekk ma tibqax sajsten. Iċ-chairperson tal-moviment Iva żgurat li dak kollu li jkun ġie deċiż fil-kuntratt ta' separazzjoni ser jibqa' japplika anke wara dħul tad-divorzju, inkluż id-dritt tal-manteniment li bil-kontra jista' jintilef fis-separazzjoni jekk ma tkunx rispettata il-fedeltà anke wara s-separazzjoni. U din il-mara nafu aħna bil-liġi tagħna li peress li għadha miż-żewġa ma tistax ikollha raġel ieħor għax titlef il-manteniment. Din il-mara malli jkollha raġel ieħor titlef il-manteniment illum. Meta maġistrat ser jiġi biex jikkwantifika l-manteniment li trid tingħata mara se jikkunsidra il-pensjoni tar-romol li kienet tieħu kieku baqgħet miż-żewġa. Imma l-annullament għax jassumi li żwieġ qatt ma sar la jagħti dritt tal-manteniment lil mara u wis anqas ikun kwantifikat l-introjtu li mara setgħet tagħmel bil-pensjoni tar-romol. Il-benefiċċji soċjali u children's allowance ukoll ser jibqgħu japplikaw wara d-divorzju. Dawn il-garanziji huma kollha koperti fl-artiklu 17 tal-liġi tad-divorzju proposta. Deborah Xkembri kwotat rapport ta' Ruth Farrugia, esponenta fil-liġi tal-familja, li juri kif barra minn pajjiżna in-no-fault divorce għen biex inaqqas il-vjolenza domestika u s-suwiċidji.